Kwalità Malta, fiera ta' prodotti u servizzi lokali li tattira eluf ta' nies ta' kull età minn żgħar sa kbar, fiera b'esebituri minn kull qasam tal-industrija Maltija, ikel, artiġjanat, kostruzzjoni, fotografija, videografija u aktar. Żurna l-fiera u tkellimna ma' wħud mill-esebituri, dawk li partikolarment jiġbdu lajn forsi xi ftit aktar mill-oħrajn huma tal-ikel. Staqsejnihom dwar din l-inizjattiva. Importanti għax in-nies nibqgħu nfakruhom kemm hu tajjeb li jinvestu fil-prodott Malti, prodotti ġenwini. Ħaġa sabiħa li nieħdu sehem f'din il-fiera li dejjem inti turi l-prodotti tiegħek fiera bħal din. Ittina l-opportunità li nisebixxu l-prodotti tagħna u nfehmu lin-nies il-metodi li nużaw biex inkabru u l-isfidi li qed iġib magħha tibdil fil-klima u n-nies ikunu jistgħu jifhmu iktar kif inkabru u allura l-prodott tagħna kemm hu ġenwin. Plus il-gluten free u l-affarijiet li dejjem qed jitolbuna iżjed bħala affarijiet tas-saħħa li jkunu nuqqas ta' mluħa, nuqqas għal kull min għandu bżonn. Ħalli l-ħobs ma jkunx biss għal min jista' jiklu. Mill-130 esebitur tkellimna wkoll ma' wħud li joffru servizzi ta' kwalità għolja lokali li wkoll faħru din l-inizjattiva li sservihom ta' għajnuna kbira fis-suq dejjem aktar kompetittiv. Dejna, għaliex peress li hija fiera fuq prodotti Maltin, tajjeb, għandna ħafna minn nies li jiġu hawnhekk qed juru ħafna interess kbir fiha din. Allura bħala l-prodott tagħna qed jintlaqa' tajjeb fost il-Maltin. Infatti bħal bieraħ bħal dalgħodu kien ġa kellna nies ġejjin il-fabbrika biex jagħmlu l-ordnijiet tagħhom. Għax in-nies joħorġu jaraw prodotti ġodda u min qed jibni, min jieħu idejat, min jiġib idejatu, min qed jifittex xi prodotti li ma jistax isibu fis-suq u hawnhekk jista' jsib dak il-prodott li jixtieq il-vizitatur. Min barra dawn il-fiera li tintemm il-ħadd fit-8 ta' filgħaxija, ittella wkoll attivitajiet ta' divertiment fosthom mużika, fashion show u attivitajiet ta' tfal.